Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch qal li l-qtuħ tad-dawl f'diversi lokalitajiet fil-pajjiż immaterja ta' importanza pubblika urġenti għax il-problema għadha għaddejja u l-effetti tagħha qed ikomplu jinħassu kuljum. Dr. Borch qal li d-dawl u dritt li gvern serju għandu jiggarantixxi. Irrimarka li għal ħafna familji il-lussu llum sar friġ li taħdem, fan mixawl jew lejl tarqat. Il-kap tal-Oppożizzjoni għal tuħ tad-dawl jirrifletti dak li sejjaħ falliment tal-ippjanar wera l-fema li Malta għandha bżonn netwerk ippjanat skont il-popolazzjoni u d-domanda reali. Dr. Borch qal li l-gvern ma jistax jibqa' jkejjel l-impatt biss minn kemm damu l-ħsarat, iżda skont kemm tilfu flus familji u negozji. Qal li l-gvern għandu jippubblika rendikont sħiħ tal-ħsarat, joħroġ skema ta' kumpens awtomatiku inkluż dwar l-ikel li kellu jintrema u l-mediċini li tilfu l-kundizzjoni meħtieġa, jistabbilixxi helpline speċjali għad-danni, jagħti priorità lil persuni vulnerabbli, joħroġ linji gwida dwar l-ikel u l-mediċini, itejjeb l-informazzjoni lil pubbliku, juża lil kunsilli lokali bħala sħab, jagħmel audits urġenti tal-aktar cables, substations u żoni vulnerabbli u jippubblika x-xogħol li sar u dak li għadu pendenti. Dr. Borch qal li l-Partit Nazzjonalista sa jibqa' jinsisti li pajjiżna jixraq l-infrastruttura moderna, servizz affidabbli u gvern li jantiċipa l-problemi minflok jasal dejjem tard. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-Gvern jifhem bisħieħ l-inkonvenjent u d-diffikultajiet li jġib miegħu kull qtuħ fil-provvista, speċjalment f'temperaturi estremi bħal dawk li qed jesperjenza l-pajjiż bħalissa li qalet qed iwasslu għal domanda rekord li diġà qabżet dik tal-2023. Dr. Dalli qalet li l-prijorità immedjata il l-provvista terġa' tingħata lill-klijenti kollha affettwati malajr kemm jista' jkun u b'mod sigur. Qalet ukoll li grazzi għall-investiment li għamlet l-Enemalta fil-maġġoranza tal-każijiet, l-Enemalta setgħet taqleb lill-klijenti fuq sorsi alternattivi ta' dawl. Fl-istess waqt, il-Ministru Dalli qalet li jkompli l-investiment bla preċedent tal-Gvern fin-netwerk ta' distribuzzjoni bilan li pajjiżna ikollu sistema aktar b'saħħitha, moderna u reżiljenti u li kapaċi tlaħħaq mad-domanda dejjem tikber. Dr. Dalli referiet għal Franza u l-Italja fost pajjiżi oħra u qalet li realtà wkoll li sħana estrema u żieda rekord fid-domanda l-elettriku huma sfidi reali li qed jittestjaw networks u servizzi pubbliċi f'pajjiżi ferm akbar u b'riżorsi ferm aktar usa minn Malta. Id-differenza qalet issir fil-mod ta' kif il-pajjiż iwieġeb. Innotat fost l-oħrajn li mill-2022 sal-2025 il-pajjiż investa aktar minn 161 miljun euro fis-sistema tad-distribuzzjoni u li fid-9 snin li ġejjin sa jiġu investiti 300 miljun oħra. Dan qalet fost xogħol infrastrutturali estensiv li qed jitwettaq b'ritmu sosnut u bi pjan ċar. Dr. Dalli qalet li għall-kuntrarju tal-lum id-dawl kien lussu fi żmien il-Partit Nazzjonalista meta mhux talli ma sarx investiment tal-nies kienu nataw l-ogħla kontijiet li qatt kellhom f'dan il-pajjiż.